Kienu eluf il-persuni li fl-aħħar 24 siegħa għattaw ħin ta' adorazzjoni quddiem il-Kurċifiss mirakolus ta' Ġesu dan kif kien ilu espost tal-qima tad-devoti sa mill-ħamis bil-lejl. Min kmieni filgħodu folol kbar ħonqu din il-Knisja fil-belt bin-nies miġbura anke fuq barra u fit-taraċ li jagħti għal ta' Ġesu. Tul il-jum kien hemm ħin ta' talb filwaqt li kienet iċċelebrata qudiesa kull siegħa. Il-Kurċifiss inħareġ min-niċċa tiegħu u tqiegħed fuq l-artal biex bekk dawk preżenti setgħu jersqu qrib din ix-xbieħa sagra. Dan il-Kurċifiss li huwa attribwit lil Frate Innoċenzo nissel devozzjoni kbira f'pajjiżna l aktar minn 350 sena. Aparti l-Kurċifiss mirakolus kien hemm ukoll esposta l-qima tal-pubbliku ir-relikwa tal-Beatu Carlo Acutis illi se jiġi dikjarat qaddis fis-27 ta' dan ix-xahar. Intant din l-adorazzjoni kienet antiċipazzjoni għall-avvenimenti devozzjonali u reliġjużi tal-jiem li ġejjin, inkluż it-tifkira ta' jum id-duluri illi ssir propju nhar il-ġimgħa li ġej qabel nidħlu għall-ġimgħa mqazza.